Il-vot fl-elezzjonijiet tal-Unjoni Ewropea huwa investiment fil-futur komuni tagħna li jagħti direzzjoni lill-Unjoni li aħna parti minnha. Il-President tal-Parlament Ewropew stqarret dan waqt żjara uffiċjali fil-Lussemburgu fejn iltaqet mal-Prim Ministru Luke Frieden qabel il-laqa speċjali tal-Kunsill Ewropew tal-ġimgħa d-dieħla li se ssir fi Brussell. Il-President tal-Parlament Ewropew kellha wkoll laqa ma' Claude Virsler, President tal-Kamra tad-Deputati tal-Lussemburgu. F'dan il-pajjiż il-President Metsola ltaqet anke mal-membru Malti fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri George Kissler. Hija kellha wkoll laqa ma' tradutturi Maltin li jaħdmu mal-istituzzjonijiet Ewropej fil-Lussemburgu fejn enfasizzat fuq il-punt li s-servizzi li jagħtu lil-lingwa Maltija billi jitraduċu dokumenti fl-ogħla livelli tal-Unjoni Ewropea huwa servizz ta' min ifaħru. Iż-żjara fil-Lussemburgu kienet parti mit-tur tal-President Metsola fl-Istati Membri qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew sabiex iċ-ċittadini joħorġu jivvutaw. Waqt diskussjoni ma' żgħażagħ il-President Metsola qalet illi kull vot huwa importanti hekk kif fix-xhur li ġejjin se jkomplu jittieħdu deċiżjonijiet ewlenin li jolqtuna l-koll dwar it-tkabbir ekonomiku, is-saħħa, l-immigrazzjoni, il-klima u anke s-sigurtà.